Fl-ewwel xhur tas-sena mistenni jiġi ffirmat kuntratt importanti li se jwassal biex jibdew jinbnew l-ewwel impjanti li se jkunu qed jaqilbu l-iskart ta' pajjiżna f'riżorsa. Ħabbar dan ma' News il-Kap Eżekuttiv tal-Wasteserv Richard Bilocca b'reazzjoni għall-istatistika mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi kif titinqas minn 88% tal-iskart iġġenerat f'pajjiżna u li ammonta għal total ta' 273,729 tunnellata imur fil-miżbliet. B'hekk 11% tal-iskart f'pajjiżna biss qed jiġi riċiklat. Bilocca ħabbar li fil-bidu tas-sena d-dieħla l-investiment ta' nofs biljun euro li għamel il-Gvern se jibda jsir realtà. Għandna uħud mill-impjanti l-kbar li qegħdin iktar kemm jgħaddi żmien iktar joqorbu biex isiru realtà. Eżempju għandna l-impjant Waste to Energy, il-proċess tal-procurement tiegħu ilu għaddej fuq sena. U naħseb hawnhekk nistgħu ngħidu wkoll illi l-aħħar proċess għandu jingħalaq għandhom jidħlu l-aħħar offerti lej l-aħħar ta' Jannar. Jiġifieri kil-ban bidin rrid minn is-sena d-dieħla nkunu qegħdin naġġudikaw kuntratt importanti ħafna, il-kapital biss qegħdin nitkellmu 200 miljun u mbagħad 10 miljuni għall-20 sena biex dan jiġi operat. Is-Sur Bilocca tenna kif dan il-proġett se jkun qed jimmarka tmiem ta' problema li għal żmien twil ilha tintefa' taħt it-tapit b'riżultat li jkollha tittieħed aktar art biex fihom jinġemgħu il-miżbliet. Meta nħarsu aħna lejn il-passat ta' Malta, gvern wara gvern dejjem straħ fuq il-miżbliet. Issa ttieħdet bidla ċara fid-direzzjoni u l-iskart flok ħanitfaħ taħt it-tapit ġew miżbla biex isu out of sight, out of mind ħajkun qiegħed hemmhekk inawwar matul is-snin, da ħajkun qed jiddawwar kollu f'riżorsa. B'reazzjoni għall-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, is-Sur Bilocca minkejja li tenna li qed fadal ħafna xi jsir f'dan ir-rigward, irrimarka tnaqqis ta' 12.5% fl-iskart li nġabar primarjament mill-Borża s-Sewda. Intant 51.4% tal-iskart li ġie riċiklat kien karti u kartun filwaqt li l-materjal tal-plastik ammonta għal 7% ta' dak li ġie riċiklat. L-iskart riċiklat fl-2020 żdied b'4796 tunnellata. Bilocca appella wkoll biex is-soċjetà tikkopera u tissepara l-iskart b'mod ordnat. Qal ukoll il-Wasteserv qed tistenna li n-nies jikkooperaw anke f'dak li jintefa' fil-borża l-griża jew l-ħadra hekk kif bħalissa nofs il-materjal ma jkunx jista' jiġi riċiklat minħabba li fil-borża msemmija jintefgħu materjal perikolus bħal dak li jaqbad.